Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ħatar lil David Agius bħala kelliem għall-protezzjoni taċ-ċittadin u l-ugwaljanza. U fl-ewwel diskors tiegħu f'din il-leġiżlatura, David Agius attakka bl-aħrax il-bidla fil-liġi li se ġġib l-ugwaljanza fiż-żwieġ. Anke jekk l-Oppożizzjoni qed tgħid li se tivvota favur din il-liġi, il-whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius kien kritiku ħafna. Għax David Agius bħal oħrajn fil-Partit Nazzjonalista ħaseb li l-bidla kienet se tkun fl-isem. Issa ser inbidlu l-isem u minn flok Unjoni Ċivili ser jibda jissejjaħ switch bejn persuni tal-istess sess. Dan u dak li hemm miktub ukoll fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista u hawn u hawn naqblu. Iżda l-bidla tmur iktar minn hekk. Il-Gvern qed jipproponi bidliet flatt ta' żwieġ fejn fost oħrajn minn flok il-kelma mara u raġel se tintuża l-kelma konjugi biex il-liġi ta' żwieġ tkun qed tirrikonoxxi din ir-realtà. David Agius insista li dwar dan u oħrajn se jkun emendi fis-stadju ta' kumitat. Jason Azzopardi jagħmel sinjali b'rasu li qed jaqbel miegħu. Agius qal li l-Gvern qed jieħu l-pass fl-assurdità. Insaqsi. Flok jumlhom ħajbda jkollna jum il-persuna li weldithekk. F'din l-assurdità qed iġġibu lil pajjiżna. David Agius kellu iktar dikjarazzjonijiet mibnija fuq l-esaġerazzjoni. Fuq kollox David Agius ikkonferma b'mod ċar ħafna dak żvelat fil-gazzetti tal-Ħadd. Hemm midwejja b'din il-liġi fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u ntlaqa' kompromess biex il-partit ma jidhirx li qed imur lura mill-weda li jagħmel qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Il-bilanċ se jipprova jintlaqa' bl-emendi. U wara dan l-istadju hemm stadju ta' kumitat fejn isiru l-emendi u jitneħħew dawn il-klawsoli. Skont David Agius, jekk tgħaddi l-liġi bintu ma tistax issejjaħlu pa iktar. Lit-tifla ma tiegħi ma tistax tajjat li missier, ma tistax tajjat li pa. It-tifel tiegħek ma jistax tajjat lek mama. F'diskors fejn ma naqsux l-attakki fuq il-Ministru Helena Dalli li resqet din il-liġi f'isem il-Gvern, David Agius qal li din il-liġi li ġiegħel lil min għamilha jistħi. Missek tistħi li tagħmel dawn l-affarijiet tas-soċjetà Maltija.